Wara li diġà xejjen l-allegazzjonijiet infondati li saru mill-Partit Laburista fil-konfront ta' diversi deputati u shadow ministers tal-Oppożizzjoni, issa l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika ma sab xejn lanqas fil-konfront ta' Shadow Minister Justin Schembri, illi wkoll kien ġie allegat li mhux qed jidħol għax-xogħol. Bħalma ġara fil-każ ta' Tony Bezzina, Ivan Castillo u Robert Kutajjar, anka fil-każ ta' Justin Schembri kienet saret kampanja sħiħa fil-pubbliku minn Robert mill-Labor u minn attivisti qrib il-Partit Laburista biex jippruvaw ħamġu lid-deputat nazzjonalista b'allegazzjonijiet li kienet jiskarta mill-post tax-xogħol bħala għalliem impjegat mal-Gvern. Imma issa il-Kummissarju għall-Standards f'rapport li għadu kif ġie ppubblikat wara investigazzjoni li ilha għaddejja minn Novembru fuq il-ment li kien infetaħ minn Neville Gafa xejjen l-allegazzjonijiet kollha li saru u ma sab l-ebda irregolaritajiet jew ksur ta' etika. Il-Kummissarju qal illi mhux minnu li Justin Schembri ma jattendix għax-xogħol kif kien allegat u qed jagħlaq il-każ. Ir-rapport intbagħat lill-Kumitat Parlamentari dwar l-Standards u bekk issa ġiet imxejna l kollox il-kampanja maħmuġa illi il-Labor mexxa kontra dawn id-deputati tal-Oppożizzjoni. Fil-waqt li fil-każ ta' Justin Schembri u Tony Bezzina, il-Kummissarju għall-Standards ma sab l-ebda prova li tissostanzja l-allegazzjonijiet li saru wara investigazzjonijiet id-dettaljati li għamel. Fil-każ ta' Ivan Castillo u Robert Kutajjar kien iddeċida illi lanqas kien hemm lok illi jiftaħ investigazzjoni fuq l-ilmenti illi tressqu kontrihom. Akkużi simili kienu saru wkoll kontra deputati oħra tal-Partit Nazzjonalista li però il-Labor ma kien ressaq l-ebda l-menti dwarhom. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija fakkar illi għadu qed jistenna li l-Prim Ministru Robert Abela jagħmel apoloġija pubblika u jiskuża ruħu mad-deputati tal-Oppożizzjoni Tony Bezzina, Robert Kutajjar, Ivan Castillo u issa anka mad-deputat Justin Schembri wara li l-allegazzjonijiet kollha li saru sfumaw fix-xejn.